Il-qari huwa l-aħjar mezz biex il-moħħ tal-bniedem jibqa' attiv u l-libreriji jista' jkollhom sehem kbir fit-tkattir tal-qari fost il-Maltin. Il-Kulleġġ ta' San Nikola fir-Rabat irid ineħħi l-ħsieb ta' xi wħud li l-librerija hija spazju konservattiv maqtuħ mill-lingwaġġ u r-realtajiet soċjali tal-ħajja. Għal dan il-għan sar tibdil fil-librerija ta' din l-iskola biex l-istudenti jkollhom iċ-ċans jipprattikaw il-qari f'ambjent mill-isbaħ. Matul il-ġurnata tal-erba' is-Sinjura Michelle Muscat żaret il-Kulleġġ ta' San Nikola, kulleġġ li jġibilha nostalġija kbira hekk kif din kienet l-iskola li kienet tattendi hi ta' età żgħira. Is-Sinjura Muscat kellha ċans taqra storja lill-istudenti ta' tielet sena ta' livell primarju u ħeġġithom jaqraw iktar, kemm kotba ta' lingwa Maltija kif ukoll kotba bl-Ingliż. Bħala chairperson tal-Fondazzjoni Marigold, is-Sinjura Muscat preżentat ukoll donazzjoni lil dan il-kulleġġ. Donazzjoni se tissarraf f'kotba biex jinżammu fl-istess librerija.